Il-Bank of Valletta ħabbar ir-riżultati finanzjarji tal-grupp għas-sena finanzjarja li ntemmet fit-30 ta' Settembru li għadda. Hawn irriżulta li l-grupp irrapporta profitt għas-sena ta' 146 miljun euro qabel it-taxxa. Dan ir-riżultat jinkludi l-qlieħ ta' 27 miljun u 500,000 euro meta Visa Europe li tagħha l-BOV huwa membru prinċipali ġiet akkwistata minn Visa Inc. Il-profitt tal-grupp aġġustat għal dan id-dħul mill-Visa jammonta għal 118 miljun euro biex hekk kien hemm żieda żgħira fuq is-sena ta' qabel. L-assi totali tal-grupp huma ta' 10.7 biljun euro, il-fuq biktar minn 800 miljun euro fuq Settembru 2015. Dan it-tkabbir kien iffinanzjat primarjament mid-depożiti tal-klijenti li żdiedu b'621 miljun biex issa laħqu 9.2 biljun euro. Is-self gross baqa' stabbli fil-livell ta' 4.3 biljun euro kif kien f'Settembru 2015. Self ġdid kien jammonta għal aktar minn 700 miljun euro, pero dan kien ibbilanċjat kważi kompletament mill-ħlas lura ta' self eżistenti. Iċ-Chairman tal-BOV John Cassar White esprima s-sodisfazzjon tiegħu għar-riżultati li huwa qal kienu miksuba matul sena li kienet ikkaratterizzata minn attività ekonomika b'saħħitha imma li kienet ikkaratterizzata wkoll minn ambjent kontinwu ta' interessi baxxi li kienu qed jagħmlu pressjoni fuq il-marġini. Il-pressjoni fuq il-profittabilità qed tiżdied ukoll minn spejjeż ġenerali li qed jiżdiedu b'mod partikolari spejjeż tar-riżorsi umani li żdiedu b'4% wara li kien konkluż il-ftehim kollettiv il-ġdid. Cassar White enfasizza ħtieġa li l-BOV jirrevedi l-mudell tan-negozju tiegħu biex jiżgura s-sostenibilità fit-tul tal-bank u li jibqa' jkun relevanti għall-ekonomija Maltija.